Jiena kelli stazzjon 14 fuq it-tfin ta' Kristu. Bażikament li oġobni ħafna fih kienet l-idea tal-limbu, l-idea ta' dik il-periferija bejn il-ħajja u l-mewt. U anki minn dak li kiteb il-ħabsi, ġifieri, kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Allura jisni ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Ġifieri, il-proċess kien ibbażat fuq xi ħaġa aktar lejn l-astratt imma li jidher biżżejjed li dak li qed naraw jagħmel sens.